Il-prinċipju dejjem huwa dak li r-regolana meta nitħattu dwar l-edukazzjoni. Mxin huwa l-prinċipju regolatur illi għandu dan il-gvern għas-settur tal-edukazzjoni. Nista' niġbru f'sentenza qasira dik li ma nħallu ebda tifel jew tifla jaqgħu lura ikunu xi jkunu l-isfidi. Irridu naraw il-tfal tagħna jirnexxu fis-suġġetti akkademiċi kif ukoll fil-vokazzjonijiet differenti. Kellna kampanja elettorali frar u Marzu ta' din is-sena fejn prinċipju ieħor li tħaddidna dwaru kien dak li npoġġu l-itfal fiċ-ċentru ta' ħafna mill-proposti tagħna. Issa dak il-proposti li hemm fil-manifest elettorali rridu nibqgħu nimplementawhom sabiex minn proposti nġibuhom kisbiet kollha għall-pajjiżna. Jien ngħid u konvint anzi li f'dan is-settur deħlilna l-fażi eċċitanti u importanti ħafna. Fażi li tittarana niddiskutu mal-għalliema dwar kundizzjonijiet aħjar u opportunitajiet aqwa. Fażi li tittarana nagħtu għodda ġdida lill-istudenti, fażi li tittarana niksbu riżultati aħjar fejn irridu illi l-aqwa opportunitajiet li noħolqu fl-ekonomija li qiegħda tikber ikunu jistgħu jaħtfuhom kollha t-tfal tagħna.